تعمل أحيان sabiħa l-ħajja kull mument li tgħix jekk tieħu d-dinja billi tkun b'nazzija mal-temp l-amja ġbalijiet fih is-sabiħ tiegħu f'kull staġun għajx illum insih l-hemm tal-bieraħ kemm se ddum tinħela fuq li għadda mar illum il-bidu ta' ħajja oħra fittex tkun gawdija d-dinja ta' madwar qasira wisq il-ħajja m'hemm ebda skop ma tgawdijiex aħseb biss it-tajjeb bis-sibijiet taħlijiex ara s-sabiħ kollu bil-ħajja tagħna msejna bih tikkix ix-xorti kifla ħallija tmur marrieħ kull meta tibki waħdek iħalluk tares madwarek ħadd ma ssib ibdel il-burdata u tbissem ftit tara kif kulħadd isir ħabib għajx illum insih l-hemm tal-bieraħ kemm se